Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkun qed jibgħat 25 mine detector lil poplu Ukren li bħalissa jinsab fi gwerra. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà hekk kif ġie spjegat li din se tkun it-tieni darba f'sena li d-Dipartiment se jkun qed jibgħat għajnuna umanitarja lil poplu Ukren. Dan wara l-fjannar li għadha kien bad generators lill-istess pajjiż u kif ukoll wara li matul din is-sena l-istess Dipartiment bad għajnuna lit-Turkija, is-Sirja, il-Greċja u l-Libja. Din id-donazzjoni ta' mine detectors se tissir bħala parti mill-mekkaniżmu tal-Unjoni Ewropea tal-Protezzjoni Ċivili li Malta tagħmel parti minnu. Fil-fatt dawn id-detectors se jkunu qed jintużaw f'żoni ristretti tal-Ukrajna. Il-Chief Assistance Rescue Officer Frederick Sammut mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili spjega kif dawn il-mine detectors se jkunu qed jintużaw mill-poplu Ukren biex ikun żgurat li l-art hija waħda sigura u m'hemmx perikli. Dawn il-mine detectors ħajkunu qed jingħataw lill-persuni ċivili biex ikunu jistgħu liberalment jerġgħu jibdew jużaw l-art li jista' jkun li tkun imminata. Fi żjara li għamel il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri fil-kwartieri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar intqal kif dan id-dipartiment issa qed jagħti sosten konkret mhux biss f'pajjiżna iżda wkoll fuq livell internazzjonali. Tanna li din l-għajnuna tingħaqad ma' diversi għajnuniet oħrajn, mhux biss dak li batna lill-Ukrajna u pajjiżi oħra, iżda anke għajnuna oħra konkreta tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Protezzjoni Ċivili fil-Libja u anke għajnuna lit-Turkija u l-Greċja fost l-oħrajn. Dan jingħaqad ma' diversi għajnuniet oħra, mhux biss dak li batna l-Ukrajina u anke pajjiżi oħrajn, iżda anke għajnuna konkreta kemm permezz tal-Protezzjoni Ċivili u anke tal-Forzi Armati ta' Malta bħalma kien hemm fil-Libja, bħalma kien hemm fit-Turkija u anke bħalma kien hemm fil-Greċja. Preżenti wkoll għal din iż-żjara kien hemm id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Polkoleiro, u d-Direttur tal-Operat fih dan il-Protezzjoni Ċivili, Anthony Pisani.